L-Ambaxxata tar-Repubblika Popolari taċ-Ċina f'Malta daħlet fi ftehim mal-Malta Service Dogs Foundation biex tiffinanzja l-proċess kollu biex jitħarġu 4 tiklib ġodda tas-servizz. Il-qoddim dawn se jingħataw lil 4 persuni b'diżabilità biex igawdu mill-assistenza tagħhom u bekk ikunu jistgħu jgħixu b'aktar indipendenza u kwalità ta' ħajja aħjar. Il-ftehim li sar fil-Palazz ta' San Anton f'Ħattart kien presedut mill-President Miriam Spiteri de Bono u ġie ffirmat mill-Ambaxxatur Ġeniż Zhang Zhu u Joseph Staffraġġ, fundatur, Viċi President u Operations Manager tal-Malta Service Dogs Foundation. Aħna nikun forward li nikkollaboraw iżjed mal-pajjiż ċajna biex hekk flimkien inkomplu ngħinu iktar nies. F'kelmtejn għal din l-okkażjoni l-Ambaxxatur Ċiniż irringrazzja lill-President Spiteri de Bono għall-appoġġ kontinwu tagħha fir-relazzjonijiet bejn iċ-Ċina u Malta, kif ukoll tal-introduċiethom ma' din l-organizzazzjoni volontarja u ddeskriva l-ftehim bħala ġest ta' ħbiberija mill-poplu Ċiniż lejn il-poplu Malti u bħala riflessjoni tal-impenn komuni favur il-ġid soċjali u l-karità. Il-President ukoll esprimiet is-sodisfazzjon li ntlaħaq dan il-ftehim importanti. Ambaxxatur taċ-Ċina spontanjament għalli hemm xi mod kif jien nista' ngħinhom il dan nies għalli anke għalli għandna ċerta flejjes biex ngħinu b'mod filantropiku. Rajt min-naħa tal-Uffiċċju tal-Presidenza għamilna kuntatti magħhom, ressaqnihom qrib xulxejn, rajt partikolarment bl-għajnuna ta' Matthew Mamo mill-Communications Office u wasalna għal-din li dawna over a certain period of time ser jagħmlu donation sostanzjali biex jiġu trainjati għalmenu 4 tiklib.